Isabel Bonnici Jean Paul Sofija spiċċat fil-mira ta' kummenti ħorox u attakki minn numru ta' persuni fuq il-medja soċjali. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa weħlet banner mal-faċċata tad-depow tal-Pulizija fil-Furjana biex tfakkar lill-Kummissarju Angelo Gafà u lill-Gvern ta' Roberta Bela li għadha ma sarix ġustizzja ma' bina. Fost il-kummenti kien hemm tnejn partikolari li attakkaw lil Isabel fuq l-edukazzjoni li hija tat lil bina. Kumment minnhom kien jgħid preċiżament dan il-kliem: li kieku kont tħobb lil ibnek ta' dik l-età skola kont nibatu u mhux fil-ġebel. Filwaqt li persuna oħra kitbet naħseb li kieku għallimtu skola sew kien jeħlisa. Jean Paul Sofija kundannat dawn il-kummenti u saħqet li min kien jaf li l-bina jaf kemm kien żagħżugħ intelligenti u kemm kien kuntent li kien jaħdem f'dan il-qasam. Hija insistiet li għandha kuxjenza nadifa u tinsab gburija li bina kien jgħid li għandu l-aqwa li seta' jkollu. Nar l-erba' Isabel nediet kampanja ġbir ta' fondi biex hi flimkien ma' qraba u ħbieb ta' Jean Paul jibqgħu jinsistu għal inkjesta pubblika sabiex toħroġ il-verità kollha u ssir ġustizzja sħiħa. Permezz ta' din il-kampanja se jkomplu jaħdmu biex kull inkjesta li ssir wara li sseħħ mewta fuq il-post tax-xogħol tkun ippubblikata ħalli ħadd ma jgħaddi minn dak li għaddejjin il-qraba ta' Jean Paul Sofija. Jean Paul li kellu 20 sena tilef ħajtu b'mod mill-aktar traġiku meta nqabad taħt it-tiġdif ta' sit ta' kostruzzjoni f'Kordin waqt li kien fuq il-post tax-xogħol. S'issa għaddew iktar minn 6 xhur u l-Prim Ministru Roberta Bela għadu qed jirresisti milli ssir inkjesta pubblika. Dan minkejja diversi appelli li qed isurulu fosthom is-soċjetà ġenerali, mill-Partit Nazzjonalista u anke mill-familja stess ta' Jean Paul Sofija.